L-impressjoni li qed tipprova tippromovi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li gvern preżenti kellu suċċess ekonomiku fuq xiex jibni hija illużjoni. Dan kien is-sentiment li spikka f'analiżi ekonomika fil-Gazzetta Kulħadd li jenfasizza kif sal-2013 pajjiżna kellu ekonomija li kienet qed tikber b'mod minimu ħafna u l-aħħar sena sieħa ta' Gvern Nazzjonalista l-2012 għalqet b'deficit ta' 362 miljun u 300,000 euro. Dan kien fatt li ħasseb ukoll l-Aġenziji Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu bħad-DBRS li fl-2012 wisset li jiżdieda fl-ispiża pubblika u kontrolli interni dgħajfa kienu komuni fl-modi u waslu biex Malta titqiegħed taħt proċedura ta' deficit eċċessiv 3 darbiet minn meta Malta daħlet l-Unjoni Ewropea fl-2004. Dak iż-żmien Moody's niżlet il-klassifikazzjoni ta' Malta minn stabbli A1 għal A3 u Fitch niżlet lil Malta minn A stabbli għal A- negattiv. Fl-istess ħin rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali qal li fl-2013 pajjiżna kellu jadotta miżuri biex id-deficit jinżel taħt 3% tal-prodott domestiku gross. Basru wkoll li jekk ma kien se jinbidel xejn, sal-2016 id-dejn nazzjonali kien jiżdied għal 75% tal-ġid nazzjonali. L-aħħar darba li l-gvern kellu surplus kien fl-1981 u minn dakinhar sas-sena li għaddiet il-gvern akkumula deficit li laħaq il-5,670 miljun euro.